Kif issa l-proċess għall-elezzjoni ta' kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista daħal f'faż importanti, iż-żewġ kandidati ser ikunu qed jipparteċipaw f'dibattitu li ser jixxandar il-ħamis filgħaxija fuq Net Television. Dan il-programm speċjali bis-sem ta' Alex Borch u Adrian Delija ser ikun qed jitmexxa mill-preżentatur Djone Borch. Id-dibattitu ser isir fid-9:05 u huwa parti minn programm estensiv ta' xandiriet li fihom ser jieħdu sehem iż-żewġ kandidati. L-elezzjoni għal kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista ser issir fis-6 ta' Settembru għalkemm qabel hemm żewġ dati oħra tal-early voting l-4-27 ta' Awwissu. Il-votazzjoni tiftaħ fl-4 ta' wara nofsinhar u tibqa' sejra sa' 9 ta' filgħaxija f'Malta u mill-4 ta' wara nofsinhar sa' 8 ta' filgħaxija f'Tasanna ta' Għawdex. Is-Sibt 30 ta' Awwissu mid-9 ta' filgħodu sa' 7 ta' filgħaxija f'Malta u mid-9 ta' filgħodu sal-5 ta' filgħaxija fis-Sub Headquarters ta' Sannat. Is-Sibt 6 ta' Settembru il-jum propju tal-elezzjoni ser ikun hemm numru ta' postijiet li fihom ser issir il-votazzjoni. F'Malta mid-9 ta' filgħodu sas-7 ta' filgħaxija ser tkun għaddejja l-votazzjoni fil-Gażini tal-Partit Nazzjonalista f'Ħalsafi, Ħaltarxien u l-Imġar, kif ukoll fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Fis-Sub Headquarters tal-Partit Nazzjonalista f'Tasanat il-votazzjoni ser tkun mifruxa mid-9 ta' filgħodu sal-5 ta' filgħaxija. Intant kull tesserat li huwa eliġibbli biex jivvota ser ikun qiegħed jirċievi ittra mill-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista.